Insellmilkom u nistedinkom għall-64 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Bħalma tafu matul din is-sena, kull nhar ta' Ħadd qed naqraw siltiet mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dan is-sitt Ħadd ta' matul is-sena, fil-Vanġelu għandna dak li jien insejjaħlu il-murtal tal-ftuħ tat-tagħlim kollu ta' Ġesu. Għaliex fil-fatt San Luqa jagħtina dak illi fil-Vanġelu skont San Mattew insejħulu id-diskors tal-muntanja. Fil-Vanġelu skont San Luqa dan id-diskors, almenu skont l-Evanġelista, isaħ fil-pjanura, fil-post fejn id-disċipli ta' Ġesu huma msejħa jimxu warajh ta' kuljum. Huwa qawwi l-kliem ta' Ġesu, ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tagħna. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ, għax tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku, għax titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom. Hekk għamlu diġà lill-profeti. Sens għandu dan id-diskors tal-hekk imsejħa beatitudnijiet fil-Vanġelu skont San Luqa. Li kieku kelli nasar talima sabiħa immens fid-dawl tal-ewwel qari kif ukoll tas-san responsorjali li għandna f'din il-liturġija tas-sitt Ħadd ta' matul is-sena. Nista' ngħid li Ġesu qed isejħilna biex mhux biss nemmnu f'Alla imma nafdaw kompletament fih. Nafdaw f'Alla u nafdaw fil-kelma tiegħu. Tkun xi tkun iċ-ċirkustanza li minna aħna ngħaddu fil-ħajja tagħna. Kemm iċ-ċirkustanzi sbieħ imma aktar u aktar iċ-ċirkustanzi ibsa. Forsi mhux ta' bxejn li l-Knisja fl-ewwel qari tagħtina silta mill-ktieb tal-Ġeremija, tal-profeta Ġeremija, illi jfakkarna li min għandu l-fiduċja sħiħa fil-mulej ikun bħal siġra dejn l-ilma imħawla li jeruqa ix-xenxel lejn il-wied u jżid ma tibżax mill-sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma tinxifx u ma tedix milli tagħmel il-frott. Min jafda fil-mulej f'kull ċirkustanza huwa bħal siġra dejjem tħadder. Mhux ta' bxejn li s-Salm wieħed ifakkarna li ħin huwa l-bniedem illi jafda fil-mulej. U bħal Ġeremija, is-salmista jgħid u bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha. Jew nisimgħu minn qalbna dan it-tagħlim ta' Ġesu li huwa biex ngħidlek ir-roadmap, il-manja karta ta' kull nisrani. Ejjew imdawlin mill-kelma nissettqu fil-fiduċja sħiħa tagħna fil-mulej biex f'kull ċirkustanza nibqgħu marbutin miegħu u nagħmlu l-frott skont qalbu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.